Dan il-programm huwa mtellem mill-istudenti tal-Higher National Diploma in Creative Media Production fih dan l-Istitut tal-Arti u d-Disin tal-MCAST. Dan il-programm qiegħed jittella bl-għajnuna ta' Nexos u Domestika. Insellmilkom eżis telespettaturi nilqawkom għal l-10 programm mis-sensiela Ant min Int. Palma sadrajtu tajjeb il-programm tagħna jibda billi konna diskussjoni. U llum propju ser nitkellmu dwar il-gaming. Ħafna nies jiżvugaw billi jilagħbu xi logħba fuq il-computer jew kellha fuq il-mobile, saħansitra anke fuq il-magni tal-logħb. Però meta ma kien hawn it-teknoloġija, kif kienu jilagħbu n-nies tal-passat? Taħsbu li għatem lok għal-lob tradizjonali Maltin, pal per eżempju iż-żunżana d-dur id-dur, jew nkella l-lob li jintlab fil-klab tal-boċċi. Insomma, ovvjament dan huwa aktar aħna ser narawh fil-diskussjoni li ser ikolli mal-mistiedna tiegħi fl-istudju. Imbagħad fit-tieni feature waqt il-programm tagħna se naraw feature li jitratta dwar il-briju u anke l-kuluri. Imbagħad fl-aħħar tal-programm bħalma nagħmlu ta' kull ġimgħa għandna l-parti mużikali fil-programm tagħna fejn ħaniltaqgħu mal-band lokali. Nixtieq ukoll infakkarkom sabiex titlu fil-paġna tagħna ta' Facebook billi tiktbu Mediacast MT. Hemmhekk intom tkunu tistgħu ssiru tafu dwar ix-xogħol tagħna l-istudenti tal-medja u anke wkoll tistgħu tkomplu d-diskussjoni wara li jispiċċa l-programm tagħna. Għaddaqstant ħanatu mill-ewwel bidwa għal dan il-programm billi mmorru naraw dan l-ewwel feature dwar il-gaming. Il-lob minn dejjem kien wieħed mill-iktar affarijiet favoriti ma' kulħadd, kemm dawk ta' età żgħira u kif ukoll ta' età ikbar. Iktar ma beda jgħaddi żmien, il-lob beda javvanza u bdew joħorġu board games u karti tal-lob. Uħud mill-eqdem board games huma Snakes and Ladders u Ludo. Fil-waqt li l-iktar logħba popolari bil-karti hija ir-Rami. Fl-1945 ħarġet l-ewwel logħba tal-Monopoly, logħba popolari ma' kulħadd. Fl-1979 ġiet introdotta ir-Rubik's Cube. Uħud minn dawn il-logħb ħadu posthom ukoll fuq il-computer. Il-logħb fuq il-computer beda jsir popolari fl-1983. F'dik is-sena ħafna kumpaniji tal-computer bħal Nintendo, Sega Enterprises u Bandai & Co bdew jikkompetu u bdew joħorġu ħafna logħb ġodda. Peress li l-video games f'dak iż-żmien ma kinux daqshekk popolari, in-numru ta' kuluri u tip ta' sounds kienu limitati. Iżda l dak iż-żmien kienu avvanzati ħafna. Il-consoles għal dawn il-logħb ma' żmien komplew javvanzaw u llum il-ġurnata saru popolari iktar minn qatt qabel, mhux maż-żgħażagħ biss, iżda ma' kulħadd. Tista' tgħid li kważi kulħadd għandu xi tip ta' PlayStation, Xbox jew xi logħb fuq il-mobile u dan qed ikompli jsir aktar popolari. Ekku lura fl-istudio sabiex ovvjament niddiskutu s-suġġett tal-lob miegħi għandi lil Efrin Tabone u għandi wkoll il-guidance teacher Victoria Tabone. Grazzi ħafna tal-li ġobkom tilqgħu l-istedina tagħna. Mela, l-ewwel nett nafu li llum il-ġurnata anke fil-lob daħlet teknoloġija kbira fejn anke iż-żgħażagħ jistgħu jagħmlu ċerti eżerċizzji fiżiki wkoll, fiżiċi. X'taħsbu dwar dan? Taħsbu li hija xi ħaġa pożittiva jew kellha negattiva? Ħanibda minnek. Naturalment naħseb tibda mill-koncept li speċi qed isir ħafna gaming id-dar, right? Ħaf tfal, allura għandna qegħdin nibnu generation fejn it-tfal qed ikunu ħafna waħedhom. Il-link qed ikun mal-logħba. Issa fejn ikun hemm logħb fejn hemm eżerċizzju fiżiku tajjeb li at least qegħdin jiċċaqalqu, dik hija tajba. Però ħafna minn kun qed jilgħab, ħafna still għadhom waħedhom.
u mhumiex qegħdin jużaw skills, kull ma jużaw skills partikolari, mhux qed jużaw kollox. Jiġifieri għalkemm ikun għaddej minn eżerċizzju, però xorta qiegħed juża skills partikolari li huma bażikament l-instant gratification inti għandek għaddejja xi ħaġa u inti qed tkompli tikkomunika magħha. Fejn qegħdin nirrealizzaw li d-diffikultajiet tal-ġenerazzjoni li rridu ngħidu ftit hija il-diffikultà hija speċjalment għalissa. Għax dawn it-tfal jilagħbu għada pitada ħajkunu huma il-bosses huma ħajkollhom il-kumpanija tagħhom. Bħalissa jridu jiġu engaged ġod-dinja tax-xogħol. Allura x'qed isibu? Qed isibu li huma m'għandhomx l-skills biżżejjed biex jimxu mal-istil tax-xogħol ta' 9 to 5 pereżempju. Il-min jagħmel fil-gaming 9 to 5 dik ma teżistix. Għax inti mort il kollu tixel il-logħba ħatibda tilab dak il-ħin. Jiġifieri iż-żgħażagħ li tilgħin b'ħafna gaming għad-dinja tax-xogħol kif inhi llum diġà qed tkun hemm naqra diffikultajiet li wan mhux qed joqogħdu f'uffiċini, qed isibu problema naqra biha. Li instant gratification u kollox ta' malajr, l-attention span. Skużani, dawn ġifieri kollha affetti ta' meta kienu żgħar għaliex huma kienu jilagħbu. Hija minħabba li hija generation ġdida totalment. Jiġifieri huma trabbew f'dak, allura ċerta skills fejn qabel kienu jilagħbu il-passju jiġru. Ħajja ngħidu l-generation ta' qabel ftit kienet jiġru barra, logħba futbol barra. Illum kważi anke dik qed tonqos. Jiġu automatically il-ħin mal-ħbieb qed tkun problemi jew kellha qed jikkomunikaw biss online. Mhuwiex qed anke pereżempju xi ħaġa li skoprew hija jobgħodu l-ġlied. Vera, li tiddejjaq il-konflitt, vera. Imma mbagħad on the other hand fid-dinja tax-xogħol xi kultant trid tiddilja ma' konflitt biex inti timxi l-qudiem. Efrem, meta nagħlak taqbel ħafna ma' Victoria, però inti nafu li inti intis ħafna fid-dinja tal-gaming. Eżattament. X'taħseb dwar dan? Eżattament kif qalet Victoria, ovvjament ħażhom ruħ iktar b'eżerċizzi, ħatkun iktar fiżiku. Imma biex forsi nkompli magħha, naħseb jiena mhux bil-fors żagħżugħ li jkun fil-żożija tiegħu inkella meta jkun żgħar kien jilgħab jista' jkun li jispiċċa jiġi kif it-tip tal-persuna li qalet. Imma ovvjament ikun hemm persuni li jispiċċaw b'effetti bħal dawk. Inti allura x'taħseb li huwa l-pożittività tal-logħob? Il-pożittività tal-logħob? Il-logħob issa da żmien ukoll tista' tgħid li qed joħolqu wkoll xogħlijiet ta' dawn l-affarijiet ta' dawn il-logħob tista' inti qabel kont tilagħba l-logħba u issa da żmien tista' wkoll hemm opportunitajiet ikbar li tmur ukoll tipprova tedizzja dawn il-logħob tagħmel tkun parti mid-development ta' dawn il-logħob ma' kumpaniji kbar ġifieri. Anki f'Malta nafu wkoll li fetħu xi kumpaniji tal-gaming, tal-digital gaming. Barra minn hekk naħseb jiena il-pożittività hija li qabel forsi ma tantx jkollok eżempju fejn tmur u hekk. Issa tgħid toqgħod tilgħab naqa' ma' sħabek nafu ħafna bil-multiplayer gaming li huwa kollox true online. Fimt, tilab diversi logħob differenti li tilab ma' sħabek. Però hemmhekk xorta jkollok mezza komunikazzjoni u xejn. Eżattament. Ġifieri hemmhekk immorru għalik Victoria, speċi ta' f'dan it-tip ta' logħob xorta waħda mill-mezza komunikazzjoni bej persuna oħra. Li naturalment inkwetana bħala edukaturi aħna hija li meta titrejnja żgħażagħ għad-dinja tax-xogħol automatically. Jiena li tinkwetani għada pitada kif qed l-ewwel, ma tantx tinkwetani daqshekk. Da ħafna darbi jgħidulhom il-Y generation. Hemm ħafna studju, saru ħafna min ħafna negattiv u min pożittiv, imma ħafna drabi d-dinja tax-xogħol qed issib problema pereżempju biex tqabbad nies, biex qed issib nies. Dan l-aħħar stabiliment pereżempju li kien jieħu tal-ikel li huwa fast food, qed jgħajat nies li għandhom degree. Għaliex? Biex kemm jista' jkun jieħu nies li huma lesti jikkonċentraw għax-xogħol. Għax qed isibu problema li tikkonċentra. Inti semma tajjeb li hemm opportunità ta' xogħol. Ma din nitkellmu fuq opportunità ta' xogħol fejn jidħol gaming. L-oħrajn li ma jinteressahomx daqshekk fil-gaming. Imma xorta din jieħdu tools li jridu again kif semmejna il-fastness, pereżempju, inti semmejt anke l-komunikazzjoni. Li wieħed jikkomunika wara kamera hija vera faċli. Ħafna iktar milli jrid niffaċċja lilek bħalissa li komunika miegħek. Lew bdejna ċċajtaw qabel pereżempju tnejn.
Għax konna sakemm u break the ice, sakemm isir nafu naqra xulxin, provajna nitkixfu naqra fuq xulxin, ġidin hija tip ta' skill li jiena għandi forsi xina xieħa minnkom. Li ħafna minnkom forsi ma jsibux problema. Il-generation tissa dik kważi ma jagħmluhiex. Per inti mort qudiem boss, qudiem persuna li ħaj impjega, inti ma tħux interess għalih, ma mhux għax inti m'għandekx interess fix-xogħol, imma m'għandekx dik l-iskill li aħna tallimna nilaqu naqra ta' fin speċi li kienet skill li konna nitgħallmu. Li aħna konna skill li ġejjin mir-rivoluzzjoni industrijali tal-80s, speċi qabel kien hemm l-industrija illum il-ġurnata dawn li jgħidulhom millennial kids li nkollu qed jitilfu ħafna minn dawn l-skills. Però x'inhi dal-element għalfejn taħseb illi jiġbed tant nies leh illum? Jien naħseb gaming kif semma Frinsew huwa faċli. Inti tħalt waħdek, m'għandekx għalfejn tagħmel effort. Il-ġenituri, apparti minnhom huma t-tort huma tal-ġenituri wkoll fis-sens it-tort. Aħna tajna ġenerazzjoni li dejjem irridu nuru tfal li aħna nħobbuhom u bħala skill ta' ġenituri dejjem nemmru tfal nħobbuhom. Il-generation ta' min jilab huwa generation jaf li maħbub. Fi żmien ir-rivoluzzjoni meta kien hemm il-flower power, pereżempju, dik il-ġenerazzjoni ta' qabel, kif kienu jgħaddu il-ħin, irdu jiġġieldu għad-drittijiet tagħhom, irdu jiġġieldu illum il-ġurnata, żagħżugħ m'għandux għalfejn jiġġiela ta' dritt, ħara xi jagħmel juża il-lob biex juża anke l-adrenalina. Għax l-adrenalina, il-gaming huwa mimli adrenalina, inti qed tasal x'imkien, inti qed tagħmel, pereżempju xi ħaġa tubi m'hemmx daqshekk relazzjoni bejn il-vjolenza u l-gaming. Il-verità m'hemmx xi studji li jiena li ma jwerrunix l-istudju ġu mhux qed jagħmlu ġenerazzjoni aggressiva, anzi kważi iktar paċifika, għax huma automatic li ġlied idejjaqhom, għax mhumiex imdorrin, għax inti ġiet tiffaċċja xi ħadd. Xi dik ir-raġuni, parti minnha hija li ħafna mħabba il-mod kif jesprimu l-mħabba mhux ħafna mħabba li taw il-ġenituri. Allura ferħan waħdu. M'għandux għalfejn jagħmel effort, l-ommijiet illum jieħdulhom rashom. Qabel titax se tagħmel x'ommijiet għandek 9 titfal. Issa dal-wieħed l-ommijiet bum fuqu jew tnejn, xifieri qabel rridu jimlew il-ħin. Jilagħbu barra, illum il-ġurnata. Dawn it-tfal li jilagħbu ħafna fuq il-computers, sa fejn jistgħu wassal dil-ħaġa li huma tant kemm ikunu ikkonċentrati il-ħin kollu fuq il-logħb. Hemm xi problemi marbuta ma' dawn l-affarijiet? Jista' jwassal hemm addiction. Però irdu ngħidu ftit ukoll li l-addiction mhix xi ħaġa tiżviluppa. Ħafna nies l-addiction hija qiegħda ġo fihom. Jiġifieri wieħed jirrealizza li isma' jiena qed niġi addicted. Wieħed jista' joħroġ minnha billi jgħid isma'. Ovvjament ma tirrealizza però. Allura qed naqta', qed nagħmel abstinence. Jiġifieri illum il-ġurnata l-addiction m'għadix il-persuna control. Illum nafu li ħafna drabi hemm brains li jiġu addicted, ma jfissirx kull gamer ħajjiġi addicted għaliha. Li jinbidel il-kultura naqra dik iva, hemmhekk tista' tiġi periklu sakemm dawn għax dawn għadha pitada ħajmexxulek kumpanija. Ma tkunx problem. Per eżempju, l-offices ħajspiċċaw u se jiġru uffiċini għaliex għax game inti mort labta anytime. L-ebda żagħżugħ ma jqogħdlok sal-5 ta' filgħaxija u mbagħad imurlek ikompli. Għadha l-lum kważi rajt artiklu kien ħellu fuq ta' biex ninforma ftit-trur kienet jagħmellek biċċa xogħol imur iwassal lil-omm u l-isptar għax mhux vera l-generation li huma gamers fisser ħaj jitilfu l-interess, imbagħad jerġgħu jkomplu x-xogħol. Jiġifieri, però min ikun qed imexxi irid jifhem li din hija tip ta' generation li għalissa naħsibx li għadhom tant fehmu. Frim, x'taħseb inti dwar dan? Fhem, ħanajlek hekk, inti għadd fuq tal-edukazzjoni x'tista' forsi taffettwak, forsi ta' jkun li taffettwak fil-bidu hija il-kontroll kif tagħmel timetable tiegħek. Studju xi kultant forsi vera nibda minn nistess meta kont iżgħar kont iktar insib ħin għall gaming milli għall-istudju, imma mbagħad tirrealizza li inti mill-gaming forsi jekk ma tkunx tridu bħala opportunità ta' xogħol tiegħek, rajt ovvjament għandek bżonn l-istudju. Ovvjament anke meta tkun iżgħar għandek bżonn l-istudju. Eżattament. Eżattament, titlef xi ftit medikazzjoni. Imma hawn min jilgħab ġifieri, hawn min jilgħab for fun just biex jgħaddi ħin ma' sħabu. Naħseb jiena il-3 kwarti tal-gamers huma hekk, mbagħad għandek il-kwart li huma addiction gamers li kull meta jaħsbu fuq logħba, kull meta jparlaw ma' sħabhom jparlaw fuq logħba. Ekku, malaj nispiċċanna l-ħin. Fejn taħsbu li ħatasal dil ħaġa tal-gaming? Ekku x'ħadd iżdied iżjed ħadd issir aktar allarmanti jew inkella forsi jekk nistgħu xi naqsu b'xi mod. Malaj l-aħħar kumment minn għandkom.
studji xkultant juru wkoll hemm ċans li jerġgħu jaqilbu. Għax hija naturalment ħaġa interessanti, eċċitanti għal generation li ġejjin, li ġej minn ġenituri li huma gamers, li huma again il-Y generation, jista' jkun it-tfal hemmhekk naraw kambjament, ma dak sabiħ li tgħix tara x'kambjament sa jsir. Efrem. Jiena naħseb ifhem iktar kemm joħorġu lob graphics aħjar u joħorġu lob iktar b'teknoloġija avvanzata li sa nafu wkoll li qed joħorġu iktar consoles, iktar updated. Naħseb jien iktar ħajżdiedu dawn l-affarijiet. Grazzi ħafna, verament, kellna ħafna aktar affarijiet xi ngħidu, però il-ħin huwa dak li hu. Grazzi ħafna tal-li qajtu l-istedina tagħna. Jiena minn hawnhekk ħanibgħat lilkom it-telespettaturi għal parti li jmiss tal-programm ibqgħu hemm. Fil-feature li jmiss se nitkellmu dwar passatemp interessanti ħafna u popolari wkoll magħkom il-Maltin u l-Awċin. Se nitkellmu dwar passatemp li fih jirrikjedi bluwa, kuluri u anke briju. Ħammur aħna naraw dan il-feature flimkien. Il-ħajja hija festa ta' kuluri, avvenimenti u esperjenzi. ċerti esperjenzi iħallulek tomma sabiħa u oħrajn bħal ngħidu aħna xi safra tajba ma tinsihomx. Fl-2012, Henry Caruana, karnivalist minn Belt Valletta, irrappreżenta lil Malta ġewwa Viareggio b'maskerun tar-re karnival tal-post jiċċelebra il-karnival mas-Suldat ta' Malta. Jiena Henry Caruana mill-Belda tal-karnival li dal-direzzju mindu kelli qisu 7 snin niġri mal-karrijiet, konti ferżaj, u sitt narmar rasi, għal daw l-aħħar 25 sena. Bdejt bħala helper, u mbagħad ħana mal-improva minn set maskaroni, u minn dik nallaw minn najti mill-1986 qatt ma ħallist lura. Jiena għamilt kollox. Karrijiet maskaroni, karrijiet trionfali, kumpanija, minn kollox. Inspirat minn naraw karrijiet oħra, minn ta' sħabi stess, minn barra minn Malta. Tema mxie armatura un dejjem qed nsiba jgħid mhux toj. U ngħid tara tista' nagħmel nħoll dik l-idea minnek, naqqas karru hekk. Il-proċess ta' dan ix-xogħol huwa wieħed twil. Tibda billi ssib l-inspirazzjoni tiegħek, tħażis l-idea u tfassal il-forma bl-injam u l-ħadid. Imbagħad tiksih bil-gazzetti u karti bojot. Wara pasta ta' żeba bajda bħala bażi jkun immiss il-kulur u finalment il-verniċ li jieħu ħsieb il-kulur biex jibqa'. Fl-aħħar jiġi l-armar tal-karru jew maskerun u l-isfilata prinċipali biex jitgawda min-nies. It-tnejn preferjhom kemm karru kemm maskarun għax it-tnejn fihom is-sabiħ tagħhom. Karru żjed sodisfazzjon għax iżjed xogħol, imma maskarun sabiħ ukollu. Sena l-għaddiet, it-tema kienet fuq Viareggio, għamilt ir-re ta' Viareggio u ġibtuhom Malta jċelebra l-karnival magħna. Sena l-oħra pparteċipajt fil-karnival ta' Viareggio, kien proċess twil ta' 3 snin applikajt u dejjem nibqa' nipprova, ċekkjaw ir-rekords tiegħi li dejjem għandi kelli rekords tajbin u aċċettawni.
tqazzem fl-isfilata magħhom, ddiskutejt fuq il-karnival magħhom, dawruni, juruni l-imħażen tagħhom, kont rispettat u stmat ħafna. Tħossok xi ħaġa kbira u kantanta u Malta ma jipparteċipa fil-Eurovision u għax xi ħaġa sabiħa. Konna madwar 100-150,000 ruħ jarawh. Hija tassew esperjenza memorabbli li tirrappreżenta lill-pajjiż f'pajjiż barrani bix-xogħol tiegħek. B'hekk, il-barranin ikunu jistgħu jgawdu wkoll ix-xogħol meravigliuż tal-artisti Maltin. Wasanna għat-tielet u l-aħħar parti fil-programm tagħna fejn issa se niltaqgħu mal-band Planet Seed. Ħammur ħanisimgħu silta minn din l-istess band imbagħad wara niġu hawnhekk għall-eluq tal-programm. Time, bring us down over the place. Home, it's all I've got. It's like a ray of light to see you again. I wanna close my eyes and just fade away. I wanna change my life far from this world. Just wanna say goodbye. Your love is just a lie. It's just a shining light fading through the night. And keep my head above the water. It's bringing me down. All I want is somebody. I'm not going down, down. I'm not going down. Some dreams live forever and some fade away. When it's useless to wish, we're gonna get through this. Whoa, that's all I want you to know. I feel cold inside, need a place to hide, alone to drink tonight. Words don't mean a thing. I hope you're listening to this on the radio. You don't know what it's like when nothing feels alright. Now that you've gone away, there's no one around. Nowhere left to run, nowhere left to hide. I'm just a shining light fading through the night. And every time that I see you, it's bringing me down. All I want is somebody. I'm not going down, down. I'm not going down. Some dreams live forever and some fade away. When it's useless to wish, we're gonna get through this. Whoa, that's all I want you to know.
It's been a while since I've been around. It's been a while since I've seen this town. I'm on my way and things will be okay. Yeah. While on the run, I have realized when alone, I'll still see your eyes. Memories that brought me back to you. It's gonna be okay. No, I won't run away. Won't leave you wonder why. No, I won't make you cry. No matter how I may. I've been around, sailed over the waves. And what I've seen made me change my ways. And all I give is my love to you. And time will tell only when you're gone. No one else seems to let the sun. Memories that brought me back to you. It's gonna be okay. No, I won't run away. Won't leave you wonder why. No, I won't make you cry. No matter how I may. It's gonna be okay. It's gonna be okay. Won't leave you wonder why. No, I won't make you cry. No matter how I may. Oh, I do is for you. It's gonna be okay. Yeah. It's gonna be okay. It's gonna be okay. Yeah. It's gonna be okay. It's gonna be okay. It's gonna be okay. All I have to give is my love to you. Live my life with you. Grazzi ħafna lil band Planet Seed, grazzi wkoll lil mistidna kollha li kelli fil-programm hawnhekk, grazzi wkoll lil crew kollu tal-medja tal-MKAS biex ħadmu ħafna biex jitellaw dan il-programm. Jiena minn hawnhekk nixtieq ngħid lilkom it-telespettaturi sabiex titlu fil-paġna ta' Facebook, iktbu Mediacast MT fejn hemmhekk ukoll tistgħu tkomplu għaddejn bid-diskussjoni li kellna llum. Sa dan it-tant ma tfadali xejn li fil-li ngħidilkom biex nintaqa' magħkom bħallum ġimgħa fl-istess ħin, sa dan it-tant ċaw ċaw.